Il-ġurnata kalma tal-ħadd wara nofsinhar inkisret b'tir Center tal-Kaċċa. Ftit wara timijiet mediċi u pulizija fuq il-post. L-isparatura tir wieħed laqad f'żaqqu lil Kyle Mifsud ta' 33 sena minn Vormla. Kollox indika li l-isparatura seħħet minn tilwima bejn Mifsud u l-allegat aggressur anzjan ta' 70 sena li joqgħod fl-Inħawi. Mifsud instab fil-komun ta' blokka ta' appartamenti fiż-żona f'Tal-Ħawli il-Birgu. Fi ftit tal-ħin wara preżenza qawwija ta' pulizija u tim mediku mill-isptar Mater Dei li beda jassisti lil vittma li anke ġie bżonn trasfużjoni ta' demm li saret fuq il-post minħabba l-ammont sostanzjali ta' demm li tilef. Mifsud ittieħed l-isptar wara operazzjoni intensiva fuq il-post u ġie operat. Sa dan it-tant bdiet tfittxija l-allegat aggressur li ġie arrestat ftit tal-ħin wara fl-istess Inħawi u l-pulizija sabet ukoll Center tal-Kaċċa l-arma li allegatament intużat fl-isparatura. Kienu fis-sigħat bikrin ta' 2 filgħodu li Mifsud tilef ħajtu fit-taqsima tal-kura intensiva. Il-pulizija tkompli tinvestiga d-dinamika ta' dan il-każ fil-waqt li għaddejja wkoll inkjesta bil-maġistrat. Dan kien it-tielet delitt tas-sena u li fihom inqatlu 4 irġiel.